Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-kol. Ġbana hawnhekk dalgħodu f'dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pinu biex niċċelebraw flimkien l-Ewkaristija mqassa. Illum qegħdin niċċelebraw ħafna affarijiet. Illum jibdew l-irwigel, illum Jannar suppost għad-dilettanti. Illum ukoll hija festa pubblika. Liturġikament illum hija it-tifkira l-Santa Luċija, Verġni u Malfej, imma f'din il-Knisja qegħdin niċċelebraw is-solennità tal-konsegrazzjoni tal-Knisja. Tifkira tal-anniversarju tal-konsegrazzjoni ta' din il-Knisja. Hija solennità għalina u għalhekk ngħidu l-glorja u ngħidu l-kredu. Qabel ma ngħidu sehem fil-quddies ejjew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħha. Se nofru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa għall-erbieħ ta' Emanuel u Josephine Magri u Filip Magru. Int li minħabba fina sirtu bidjenti sal-mewt mulej ħniena. Int li qalbek ħelwa wumli Kristu ħniena. Int li għandek il-kliem tal-ħajja ta' dejjem mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna d-dubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla fil-oli ta' smewiet u paċi fl-art l-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadorawk, natuk ġieħ. Irrodulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi jidnubiet tad-dinja ħenna ħarina. Int li tneħħi jidnubiet tad-dinja il-qatt tal-btana. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna rina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek l-għoli Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla, inti ta' kull sena tfakkarna fil-jum tal-konsegrazzjoni ta' dan it-tempju qaddis tiegħek. Isma' t-talb li qegħdin nagħmlulek, u għadina li hawnhekk naqduk dejjem b'qalb safja u niksbu fidwa sħiħa. Bibnek Ġesu Kristu siedna li huwa Alla u mija kiex li jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel lezzjoni. Qari mill-ktieb ta' Slatin. F'dak iż-żmien Salamun wieqaf quddiem l-artal tal-mulej bil-ġema kollha ta' Iżrael qudiemu, fetaħ dirajh lejn is-sema u qal: Mulej Alla ta' Iżrael, ma hemmx Alla ieħor bħalek, la l-fuq fis-sema u lanqas hawn isfel fl-art. Int li żżomm sħaħ il-patt u l-imħabba tal-qaddejja tiegħek li jimxu quddiemek b'qalbhom kollha. Imma tassew li Alla se jgħammar fuq l-art, ara la is-sema u lanqas l-ogħla smewiet ma jesgħuk u iskinqas din id-dar li bnejt jien. Agħti widen għat-talba tal-qaddej tiegħek u għat-tħannin tiegħu. Mulej Alla tiegħi, ismagħha lajta u t-talba li l-qaddej tiegħek kienet jagħmel quddiemek illum. Lejl u nar ħajkunu għajnejk miftuħa fuq din id-dar, fuq il-post li għalih intet. Ismi jkun hemm biex tisma' it-talba li l-qaddej tiegħek kienet jagħmillek f'dan il-post. Isma' mela it-talba umli tal-qaddej tiegħek u tal-poplu tiegħek Iżrael meta jitolbuk f'dan il-post. Ismagħha int minn fejn tagħmmar mis-sema għati widen u waħfer. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr il-Alla salm responsorjali ngħidu flimkien kemm hija għażiża id-dar tiegħek mulej tal-eżerċti. Tixxennak u tinfena ruħi għat-tempju tal-mulej, nanni ferħan b'ruħi u ġismi lill-Alla il-ħaj kemm hija għażiża id-dar tiegħek mulej tal-eżerċti. Sal-asfur issib fejn jammar u l-ħuttafa issib il-bejta ħdejn l-altari tiegħek. Hemm itkiet iż-żar tagħha mulej tal-eżerċti, Sultan u Alla tiegħi.
kemm hija għażiża id-dar tiegħek mulej tal-eżerċiti. Ħenjin dawk li jagħmru f'darek huma jfaħruk għal dejjem. Ħares o Alla tarka tagħna, ħares lejn is-sultan il-midluk tiegħek kemm hija għażiża id-dar tiegħek mulej tal-eżerċiti. Għax jum wieħed fit-tempju tiegħek aħjar minn 1000 jum f'post ieħor. Aħjar noqgħod fuq l-għadba ta' dar Alla tiegħi milli nammar fit-tinet tal-ħżiena kemm hija għażiża id-dar tiegħek mulej tal-eżerċiti. Qari mill-Ittra lil-Lut. Ħuti, intom ma stajtux lejn in-nar materjali u jħaġġeġ is-Sinaj, lej dik is-swida, id-dalma, ir-rifnu, lej dak id-daq ta' tromba u l-ħoss tal-kliem, li dawk li kienu jisimgħu talba bil-ħerqa li ma jkellimhomx aktar. Imma intom ersaqtu lejn il-muntanja ta' Sion u lejn il-belt ta' Alla l-ħaj, li hi Ġerusalem tas-sema. Ersaqtu lejn l-eluf ta' anġli f'ġema ferriħa, lejn il-ġema ta' awliet ewlenin li jisimhom u miktub fis-sema, lejn Alla l-imħallef ta' kulħadd, lejn l-erwieħ tan-nies twajba magħmulin perfetti, lejn Ġesu il-medjatur ta' patt il-ġdid, u lejn id-dem imraxxax tiegħu li jitkellem b'mod aqwa minn dak ta' qabel. Il-kelma tal-mulej. Inqumu għall-Evanġelju. Alleluja, alleluja, alleluja. Inti Pietru fuq din il-blata jiena nibni l-Knisja tiegħi u s-setat tal-infern ma jelbuix. Alleluja. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu daħal Ġeriko u kien għaddej mit-triqat tagħha. Mela ikun hemm raġel jismu Zakkew. Dan kien wieħed mill-kapijiet tal-Pubblikani u kien għani. Kellu xewqa li jara min kien Ġesu, imma ma setax minħabba fil-folla, billi kien raġel qasir. Għalhekk ma jiġri l-qudiem u tella ma siġda ta' tina selvaġġa għax minn dik in-naħa kien se jgħaddi. Ġesu kif wasal hemm ħares il-fuq qallu Zakkew isa inżel minn hemm għax illum jeħtieġ li noqgħod għandek. Dak niżel bla telf ta' żmien u kollu ferħan laqgħu għandu. In-nies meta rawh il-koll bdew igengmu bejniethom u jgħidu li għand wieħed midneb daħal jistieħ. Imma Zakkew wieqaf qal lill-mulej, ara mulej, nofġiedi se nagħtih lill-foqra. U jekk jinsaq xi ħaġa lil xi ħadd b'rapporti folot, irroddielu għal 4 darbiet iżjed. Qallu Ġesu, illum lil din id-dar ġiet as-salvazzjoni, għax huwa wkoll bin Abraham, għax bin il-bniedem ġej jfittex u jsalva lil mitluf. Il-kelma tal-mulej tifħejr lilek Kristu. Kif qed fil-bidu tal-quddiesa llum f'din il-Knisja qegħdin niċċelebraw l-anniversarju tal-konsegrazzjoni ta' din il-Knisja. Il-konsegrazzjoni saret fl-1931. Dakinhar l-Isqof Gonzi li kien l-Isqof ta' Għawdex ġie fil-Knisja hawnhekk, kien il-maltemp qawwi, imma l-Knisja kienet ippakjata bid-nies. Xorta waħda.
L-Isqof Gonzi dak iż-żmien rid jagħmel biċċa xogħol kbira, tafu x'inhi? Rid ifakkar il-15 il-ċentenarju mill-Konċilju ta' Efesu. Ħa nispjega din. Fis-sena 431 sar konċilju famuż ħafna, il-Konċilju ta' Efesu, li fih ġiet iddikjarata Marija Omm Alla. Kienet festa kbira. Festa kbira. U minħabba dan il-Konċilju ta' Efesu, inbniet il-Bażilika ta' Santa Marja Maġġore ġewwa Ruma. L-Isqof Gonzi rid ifakkar dan iċ-ċentenarju, l-15 ċentenarju mill-Konċilju ta' Efesu, meta Marija ġiet iddikjarata Omm Alla, bil-konsekrazzjoni ta' dan is-santwarju tal-Madonna ta' Pinu. Ara kemm hija ħaġa sabiħa. Xi jfisser konsegrazzjoni tal-Knisja? Jiġi l-Isqof u jidlek biż-żejt dawk is-slaleb 12 salib li hemm fil-Knisja. 12 li jfakru l-Apostli. Ara. Meta tidħol fil-Knisja u ma jkunx hemm dawk is-slaleb, għid dil-Knisja mhix ikkonsagrata jew dil-kappella mhix ikkonsagrata. Meta Knisja tkun ikkonsagrata jfisser li dak il-post huwa iddedikata għal Alla. Ara aħna għandna żewġ affarijiet. Għandna il-ħejn ta' Alla, il-ħejn ikkonsagrat għal Alla. Jum il-mulej, il-ħadd. Il-ħejn. U għandna l-ispazju ikkonsagrat lil Alla, it-tempju. Alla jisma' t-talb tagħna kullimkien. Tkun fejn tkun. Imma b'mod speċjali fil-Knisja, fit-tempju. Inti tista' titlob mid-dar, tista' titlob minn fejn il-baħar, tista' titlob anke minn fuq il-qamar. Imma fil-knejjes tagħna ikun hawn il-preżenza ta' Ġesu li tagħmel differenza. Il-konsagrazzjoni tal-Knisja titfakkarna żewġ affarijiet importanti. L-ewwel lezzjoni li smajna mill-ewwel ktieb ta' Slaten. Salamun qed jikkonsagra t-Tempju ta' Ġerusalemm. U qed jgħid xi ħaġa tal-ġenn. Qed jgħid imma kif jista' jkun, kif inedejn li Alla li jissema u l-art ma jeżgħux ġej jammar fit-Tempju. Alla kbir daqshekk ġej jammar fit-Tempju. U jagħmel talba lil Alla, jgħidlu mulej, meta n-nies jiġu f'dan it-tempju, isma' t-talb tagħhom. Kemm sabiħa din. Mulej, isma' t-talb ta' dawk li jiġu jitolbu hawnhekk. San Pawl fl-ittra tiegħu ifakkarna li aħna wkoll tempju ta' Alla. Jgħidulhom lill-Korintejn, ma tafux li l-ġisem tagħkom huwa tempju tal-Ispiritu Santu. Li qed kasparx il-ġisem tal-bniedem, tħamġewx. Għalhekk aħna ninċensaw il-ġisem anke ta' bniedem mejjed, għax dak huwa tempju tal-Ispiritu Santu. Anke wieħed mejjed ninċensaw. Għaliex? Għax huwa tempju tal-Ispiritu Santu. U s-silta tal-Vanġelu li smajna l-lum ta' Zakkew. Dan Zakkew li kellu xewqa li jiltaqa' ma' Ġesu, li jara lil Ġesu. U dejn għandha tkun ix-xewqa tagħna kull darba li niġu Knisja. Kemm nixtieq nara ftit aktar minn Ġesu, kemm nixtieq niltaqa' ma' Ġesu. U Ġesu jgħid xi ħaġa, jgħid illum il din id-dar daħlet is-salvazzjoni, f'din id-dar daħlet is-salvazzjoni. Hawnhekk hawn is-sagramenti tista' titqarben, tista' tqer, hawnhekk niġu nitgħamdu, hawnhekk niġu niżżewġu, hawnhekk insiru qassisejn, hawnhekk għandna namministraw is-sagramenti. Din hija d-dar ta' Alla. Kemm aħna xortina tajba. Imma l-aħħar ħaġa
Is-solennità tal-konsagrazzjoni tal-Knisja titfakkarna u din l-aktar importanti li aħna l-kol kollha kemm aħna ġebel ħaj f'dan it-tempju. Dan it-tempju huwa sabiħ, huwa sabiħ, santwarju nazzjonali. Ħafna nies jiġu hawnhekk, ħafna anki barranin jiġu jżuru l-Madonna, jiġu jitolbu lill-Omna Marija. Imma rridu niftakru li aħna wkoll kollha kemm aħna. Ġebel ħaj fil-bini tal-Knisja. Minu fil-pedament, minu fil-nofs, minu fil-qoċċata, min jidher, min ma jidherx, min jgħajjat ħafna, min ma jgħajjatx. Imma aħna it-tempju ta' Alla, it-tempju tal-Ispiritu Santu, il-Knisja ħajja, il-Knisja vera. Dan huwa tempju sabiħ, tempju tal-ġebel. Aħna il-poplu ta' Alla, aħna it-tempju ta' Alla, il-ġisem ta' Kristu. Jew għalhekk illum nirringrazzjaw lil Alla tal-vokazzjoni tagħna. Grazzi mulej li aħna ġebel ħaj fit-tempju tiegħek. Iwissanu bil-wieqfa u nagħmlu flimkien l-isqarja tal-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher, dak li ma jidhirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, imnissel mill-Missier qabel kull żmien. Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mismewwiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna. Uħal ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar niedem. Salbu ħalina, batraħ Ponzju Pilatu, mietu difnuħ, fit-tielet jum qam minn bejn il-wiet skont il-kotba mqazza u tara s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. Fl-Ispiritu Santu l-mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben li huma jum weġġa flimkien mal-Missier u mal-Liben u li tkellem fhom il-Profet fi Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika. Nisqal Mawmudija waħda l-maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qama mill-lumbiet u l-ħajja ta' żmien li ġej amen. Rodulek ħajmu lejl li ġbarna hawnhekk dalgħodu biex niċċelebraw flimkien l-Ewkaristija mqazza issa nitolbuk tisma' it-talb tagħna. Nitolbuk għall-Papa il-jum għall-Isqof tagħna Anton, għas-saċerdoti, ir-reliġjużi, il-missjonarji, is-seminaristi, mulej imliena bil-grazzja tiegħek nitolbu. Isman. Nitolbuk għall-komunitajiet ta' insara tagħna, nitolbuk għall-gvernijiet tal-popli, speċjalment għal dawk il-gvernijiet fejn hemm il-gwerer, fejn hemm in-nuqqas ta' ftehim, fejn hemm il-mart. Mulej dawwal lill-mexxejja tal-pajjiżi biex jarfu t-toroq tal-paċi u tal-ftehim nitolbu. Nitolbuk għat-tfal u ż-żgħażagħ tagħna, nitolbuk għall-familji kollha tagħna, mulej bierek il-knejjes tad-dar tagħna nitolbu. Nitolbuk għall-morda, kemm dawk li jinsabu fl-isparijiet kif ukoll dawk li jinsabu fi djarhom, nitolbuk għall-agonizzanti ta' dan il-jum, nitolbuk għal dawk li jduru bil-morda u għal dawk li għaddejn minn momenti diffiċli fil-ħajja biex ma jeqtgħux qalbhom imma jafdaw fik nitolbu. Nitolbuk għal dawk li għal-jom qegħdin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddiesa, Emanuel u Josephine Magri, Filip Magro u ħutna mejtin kollha nitolbu. Nitolbuk għal dawk in-nies li llum se jżuru dan is-santwarju, għal dawk li għallunna biex nitolbu għalihom jew għednihom it-talb tagħna, nitolbu għal benefatturi kollha ta' dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pino, ħajjin u mejtin, u nitolbu għal retturi ta' din il-Knisja ta' dan is-santwarju, rettur li għandna llum u retturi li għaddew, mulej imlijhom bil-barka tiegħek nitolbu.
Il-qamulej dawn it-talbiet tagħna, il-talbiet li l-kol kemm aħna għandna f'qalbna. Dawn nofruhomlok permezz ta' Kristu ibnek siedna li jgħix u jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek. Frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtla l-inbit li qegħdin nofrulek, frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej jumnu niedmu quddiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek. Naddafni mulej minn żuniti u d-dnub tiegħi neħħili. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Mulej aħna u nfakru l-jum li fih għoġbok timla din id-dar tiegħek bil-glorja u l-qdusija li tolbuk tagħmel li aħna stess inkunu offerta li dejjem togħġbok bi Kristu siedna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irroddulek ħajr bi Kristu siedna. Intajtna nibnulek dar li tidher fejn qatt ma tieqa fix-xeret il-grazzi fuq il-familja tiegħek fil-mixja tagħha lejk. U b'mod tal-aġeb f'din id-dar tatina ħiel tax-xirka qaddisa tagħna miegħek li jisseħħ bejk f'dan il-post ikkonsagrat għalik. Għax hawn inti tibni t-tempju tiegħek li hu aħna u tagħmel li l-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha tikber u tinbena f'ġisem il-mulej sa ma narawha mitmuma fi sliem bħala l-belt il-qaddisa Ġerusalemm tas-sema. Għalhekk flimkien mal-kotra tajja qaddisa ninġabru fit-tempju glorjus tiegħek biex infaħruk u nberkuk, insebħuk u ntennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-Eżerċitu. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex miraj ħibati ħaj il-ħobs, ratt il-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħaj il-kalċi reġarat il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-kol għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi, inħabbru l-mewt tiegħek mulej
Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt fil-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rradulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċikun tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. U qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa l-jum, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Emanuel u Josephine Magri u Philip Magro li huma jogħġbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kif huma bil-magħmudija mietu f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jilxu xtawa għall-ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna rina l-koll nitolbu. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp, ma' San Ġorġ Preka, ma' Santa Luċija, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u rridna nagħmlu liben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missjena li jinti f'ismewiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnati, ikun it-tritient kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrid iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex nkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom islem tiegħi, la tħarix lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u l-għaqda li inti trid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn. Ħaruf talla li tneħħi id-nubiet tad-dinja ħenna rina. Danu l-ħaruf talla, danu li jneħħi id-nubiet tad-dinja. Ħejjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżda kelma waħda u ruħi tkun imfejqa.
Inħejju triq għal-Messija, inwittu l-modijiet. Inħejju triq għal-Messija, inwittu l-modijiet. Għax wasal dak li kien mistenni, li lilu qabru l-profeti, ġobet le Marta Ġuda, jitwilet il-fettet. Inħejju triq għal-Messija, inwittu l-modijiet. Inħejju triq għal-Messija, inwittu l-modijiet. Għaliex da sagrifiċju mqaddes se jerġa' jiġi hawn fostna biex issa jibqa' magħna mistur taħt ħobs u mbir. Inħejju triq għal-Messija, inwittu l-modijiet. Inħejju triq għal-Messija, inwittu l-modijiet. Mek xi darba jerġa' jiġi imdawwar bl-anġli tas-sema sabiex jeħodna miegħu u jqedna fil-mistriq. Inħejju triq għal-Messija, inwittu l-modijiet. Inħejju triq għal-Messija, inwittu l-modijiet. U bil-wifa bħala ringrazzjament wara tqalbi ngħidu flimkien, glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Nitolbu. Għati mulej lill-poplu qaddis tiegħek il-frott u lena tal-barka mis-sema biex iħoss il-ġid spiritwali tal-qima li joffrilek bis-servizz tiegħu fil-festa tal-lum bi Kristus jedna. Ħanejdu dawk it-tlieta vammarjiet li talbet il-Madonna stess minn dan is-santwarju. Nofruhom skont intenzjonijiet u l-bżonnijiet tagħna u għall-persuni li nixtiequ nitolbu għalihom. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imberk inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imberek inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imberek inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm, il-murej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu.
Ħankantaw flimkien l-innu Maltej, nitolbu lill-Alla biex iżomm idejh fuq pajjiżna u jberikna. Inkantaw flimkien. Lil din l-art ħelwa, l-om li tatna jisima, ħares mulej kif dejjem jintħaris. Ftakar li lila bil-uħla daw li bis. Għati kbir Alla jihden li min jaħkima. Rot il-ħnina li jitsaħħal il-ħaddiem. Sedda il-għaqda fil-Malti nu islim. Morru fil-paċi ta' Kristu.
صدای تیتر خلاصه